Il-Gvern qed ikompli jwettaq b'mod konkret il-viżjoni tiegħu ta' pajjiż aktar inklusiv u aċċessibbli permezz ta' tnedij uffiċjali tal-proġett tar-Rabat Inclusion Hub, l-ewwel hub inklusiv fil-pajjiż. Dan il-proġett li jifforma parti minn miżura tal-baġit qed jitwettaq b'kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija Support u l-Kunsill Lokali tar-Rabat waqt li se jservi bħala spazju modernu miftuħ għall-komunità kollha. Ħabret dan il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia tnejn filgħodu fil-preżenza tas-Sindku Sandro Kraus u l-Kap Eżekuttiv ta' Support Oliver Scicluna. Il-proġett jinvolvi trasformazzjoni ta' binja eżistenti fi spazju multifunzjonali biex tissaħħaħ il-ħidma tal-għaqdiet volontarji u joffri servizzi ġodda lil żgħażagħ anzjani u persuni b'diżabilità. Attwalment miftuħa sejħa l-offerti għal-bini tal-faċilità l-ġdida b'investimenti sissu smat li daħħaq madwar il-550,000 euro. Ix-xogħlijiet inklużi l-finishes mistennija jitlestew sa l-aħħar tal-2027. Il-Ministru Farrugia qalet li dan il-proġett u xhieda tal-politika tal-Gvern li tpoġġi lin-nies fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet u li dan l-investiment fl-inklużjoni soċjali u direttament fil-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin. Demografikament ir-Rabat juri li għandna numru kbir ta' anzjani u li se jkomplu jiżdiedu wkoll il-ħtiġijiet tal-persuni b'diżabilità. U allura din il-binja ser ikollha l-opportunità li toffri taħt saqaf wieħed din il-pjattaforma li aħna verament inżewġu flimkien l-element tal-inklużjoni. Żona illi għal snin twal fl-modi kienet isservi ta' ħwienet tal-merċa fil-qalba tal-housing estate, illum ma' ħwienet mitluqin delapidati u li se jkunu qegħdin jingħataw il-ħajja u noffru servizzi għal persuni li jgħixu fir-Rabat u fl-Inħawi. Is-Sindku Sandro Kraus u l-Kap Eżekuttiv ta' Support Oliver Scicluna enfasizzaw li dan il-proġett huwa eżempju ċar ta' kif il-ħidma konġunta bejn il-Gvern ċentrali, l-entitajiet pubbliċi u l-Kunsilli Lokali qed wassal għal riżultati tanġibbli għal komunitajiet. Prattikament ilna naħdmu ħafna fuq dal-proġett bħala Kunsill ifisser ħafna prattikament dal-Inclusion Hub ħan indirizzaw diversi fazzjonijiet tas-soċjetà, anzjani, persuni b'diżabilità, żgħażagħ. U prattikament kif inhu ismu Inclusion Hub inkunu qegħdin naqdu b'diversi attivitajiet il-komunità rabtija.